Issib kollox kontri, kemm burokrazija fl-isptar jiddispjaċini għal kull pazjent li kollu jgħaddi minn sitwazzjonijiet simili. Tirja biss waħda mill-bosta dikjarazzjonijiet fuq il-medja soċjali ta' infermieri li jaħdmu fl-isptar Mater Dei u li qed jikkritikaw fil-miftuħ it-tmexxija tal-istess sptar. Dan wara li sorsi ta' min jorbot fuqhom żvelaw ma' Net News li fl-aħħar jiem tilfu ħajjithom żewġ persuni fil-kuraturi tal-emerġenza ta' Mater Dei. Is-sorsi li tkellmu ma' Net News spjegaw kif każ minnhom allegatament ma nstabux il-files l-antiki tal-pazjent. Il-persuna imut waqt li hu kienet jittieħed f'sal oħra dan wara li għal xi ħin kellu jinżamm fil-kurutur tal-emerġenza. Professjonisti mill-qasam mediku qalulna li l-gvern għadu ma implementax is-sistema kompjuterizzata ta' filing li tiġbor ir-records l-antiki tal-pazjenti. Toboħra insistew li ilhom għal dawn l-aħħar 5 snin jitolbu lill-gvern sabiex dawn il-files jinqelbu b'mod diġitali sabiex jiġi frankat ħafna ħin prezzjuż. Infermieri, carers u esperti mediċi oħrajn saħqu illi l-burokrazija żejda li hemm fl-isptar Mater Dei qiegħda xxekkel il-ħidma impeccabbli tal-ħaddiema, partikolarment fih dan l-emerġenza. Ħaddiema illi jum wara l-ieħor jagħtu il-100%. Iżda qed isibu ħafna ntoppi mill-management preżenti. Oħrajn insistow li preżentament huwa fatt magħruf li nuqqas ta' impjegati diġà huwa ta' pis u intopp kontinwu biex huma jissalvagwardjaw ħajjet il-pazjenti. Intant, ftit wara li s-sit netnews.com.mt żvela dawn iż-żewġ li mwiet fl-emerġenza, il-Ministeru tas-Saħħa ħareġ stqarrija fejn fiha fl-ebda mument ma ċaħat il-fatt li żewġ persuni tilfu ħajjithom fil-kurutur tal-emerġenza tal-isptar. Bil-Ministru Chris Fearne jgħid biss li mhuwiex veru li dawn il-persuni mietu minħabba proċeduri relatati mal-files tal-pazjenti. Net News bat serje ta' domandi lill-Ministru tas-Saħħa mistoqsijiet li għandhom sissa mhux imwieġba. Fosthom x'wassal għall-mewt ta' dawn il-persuni jekk hux se jiftaħ inkjesta sabiex jikkonferma x'wassal sabiex dawn il-pazjenti tilfu ħajjithom u anke għalfejn dawn id-dokumenti antiki bl-istorja medika tal-pazjenti għadhom ma nqalbux għal sistema diġitali.